għal edizzjoni oħra tal-programm .eu minn Strasburgu, Franza, fejn jiltaqa' darba fix-xahar kważi il-Parlament Ewropew u llum qed nieħu gost ħan niltaqa' ma' wieħed mis-siet Europarlamentari Maltin, Dr. Alex Agius Saliba. Tin Thomas Bajjada, Dr. Peter Agius. U wieħed mill-ġodda Daniel Attar. Ifhem għaddejjin bil-ħidma tagħna, ġurnata wara ġurnata dejjem qegħdin noqorbu ġurnata inqas mill-mandat. Jiena nħobb inħares lejn il-tazza mimlija aktar milli vojta u nara kemm baqalna ħafna aktar x'nagħmlu biex inkomplu naħdmu bris il-ħidma tagħna u bris il-bżonnijiet tal-Maltin u l-Awċin. Nett huwa privileġġ kbira lija li nkun fuq .eu. Il-programm li bdejna meta kont immexxiena dal-Ewropa u komplejna insomma fuq ta' qabli li huwa programm importanti ħafna biex nispjegaw aħjar l-Ewropa lil Maltin. Mhux veteran għaliex l-unika MP fih dan il-delegazzjoni laburista li ġejt rikkonfermat u parti minn din il-leġislatura wkoll, imma xi ħaġa daqsxejn li hija eċċezzjoni fil-Parlament Ewropew. Naħseb aħna l-iżgħar delegazzjoni fil-Parlament Ewropew naħseb mill-ġiex gruppi politiċi. Tħoss sens ta' privileġġ, unur kbir illi tkun qed tirrappreżenta lil pajjiżek, però ma dak il-privileġġ u l-unur iġib miegħu responsabilità kbira u naħseb dak kien l-akbar sentiment illi ħassejt responsabilità kbira. Miegħu fl-edizzjoni tal-lum ta' .eu.